Natukom l-odwa it-tajba. Natukom l-odwa it-tajba. Dan huwa Francesco Pio Attart li iselmilkom u jilqakom għal xandira diretta mill-Bażilika ta' San George fil-Belt Victoria Għawdex fejn illum l-ewwel ħadd tal-Avvent u l-ewwel jum ta' Diċembru tas-sena 2024 se nwaslulkom ċelebrazzjoni mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi fija se jagħti il-Ministeru tal-Akkwalitat il-żewġ seminaristi Samuel Aquilina minn din il-parroċċa stess ta' San George u Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Grigor il-Kbir f'ta' Kerċem. Il-Ministeru tal-Akkwalitat ifisser li dawn iż-żewġ seminaristi fi triqthom lejn is-saċerdozju issa jistgħu jibdew wara li jingħataw dan il-Ministeru mill-Isqof Anton Tewma jistgħu jibdew jagħtu is-sagrament iqassmu is-sagrament tal-Ewkaristija kemm waqt il-Qudiesa u kemm lil-morda fl-isptarijiet u fid-djarhom. F'dan iż-żmien tal-Avvent, il-liturġija tħejjina ċelebrazzjoni tal-miċċja ta' Ġesu fostna bħala bniedem fil-misteru tal-Inkarnazzjoni, filwaqt li tħeġġeġ fina sens ta' stennija għat-tieni miċċja tal-Mulej fl-aħħar ta' żmien.
Waqt din il-quddiesa, Mons Isqof Anton Tewma se jagħti l-Ministeru tal-Akkwalitat lis-Seminarista Samuel Aquilina mill-parroċċja tagħna u lis-Seminarista Marlon Victor Bajada mill-parroċċja ta' Kerċem. Permezz tal-Ministeru tal-Akkwalitat, dawn ħudna se jagħmlu pass seqreb fil-mixja tagħhom lejn is-saċerdozju. Lilhom se jingħata l-uffiċċju li jkunu ta' għajnuna għall presbiteri u d-djakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom, kif ukoll li bħala Ministri straordinarji ta' tqarrbin iqarrbnu lill-fidili. F'ċirkustanzi straordinarji l-akkoliti jiġu avdati wkoll bl-espożizzjoni pubblika tas-Santissmu Sagrament. La darba ġew maħtura b'mod speċjali għal dan il-Ministeru, l-akkoliti għandhom ifittxu b'ħeġġa kbira li s-sagrifiċċju ta' Kristu ikun il-ħajja tagħhom. Inqumu bil-wieqfa u nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa billi nkantaw flimkien. Sem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif ixraq din l-Ewkaristija f'jum il-mulej
l-ewwel ħadd tal-Avvent, f'din il-ġurnata li fija se jiġi mod id-don tal-akkolitat lil żewġ żgħażagħ, ejjew narfu li aħna mitimmin, ejjew narfu li dawn id-doni kollha ma jissoqulniex, b'sinċerità u b'umiltà nitolbu maħfra lil Alla taħtijitna. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom muti li jiena dritt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt drittijiet tiegħi l-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob li Mazza Marija dejjem verġni lill-għaxri u l-qaddisin kollha u lilkom muti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla. Filori ta' smewiet u paċ. Dejna l-Avvent glorja m'hemmx, għad żball, skużaw. Nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda li bis-saħħa ta' emejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-leminija tiegħu u jistħoqilhom jiksbu is-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nisimgħu l-liturġija tal-kelma li l-Knisja toffrilna llum fl-ewwel ħadd tal-Avvent ta' din is-sena ċe. Il-profeta Ġeremija li ħabbar ġid kbir għal Ġerusalem u l-poplu tagħha. Il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Ara għad jiġu jiem oraklu tal-mulej, meta inġib fuq dar Israel u dar Ġuda il-ġid li wettom. F'dawk il-jiem u f'dak iż-żmien intalla min nisel ta' David rimja tas-sewwa, bniedem li jagħmel il-ġustizzja u s-sewwa fil-pajjiż. F'dawk il-jiem Ġuda jinħeles u Ġerusalem tagħmmar b'moħħha mistrieħ u għalhekk isejħula il-mulej is-sewwa tagħna. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla għas-salm minn wieġbu flimkien. Sewa tiegħek u għallimni għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi flimkien. Twajjeb u sewwa il-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatin jimexxi l-imsejknin fis-sewwa. Jallim lil fajrin triq tiegħu flimkien. Il-modijiet tal-mulej kollhom tiba u fedeltà għal dawk li ħarsu l-patt tiegħu. Il-mulej ta' ġewwa ma' min jibża minnu lilhom jara fil-patt tiegħu. Flimkien.
Il-qari jiet jitwassal lilna jixxandar lilna mis-seminaristi l-ewwel qari mill-propadeutiku u t-tieni qari mill-lettur li għandna fid-djoċesi tagħna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, jalla l-mulej ikatrilkom u jfawwarkom bl-imħabba għal xulxin u lejn kulħadd, bl-istess bħalma aħna nħobbu lilkom, ħalli jqawwilkom qalbkom u jkollkom dusija bla għajb quddiem Alla, missierna, li għal meta jiġi Sidna Ġesu imdawwar bil-qaddisin tiegħu. Fl-aħħar ħuti, intom tallimtu minn għandna kif għandkom timxu biex toġbu lil Alla, kif ta' bilħaq qegħdin iġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom biex tagħmlu xi ħaġa iżjed. Tafu x'talim tajnikom permezz ta' Sidna Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Uri lilna mulej it-tieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Waqt il-kant tal-Alleluja, l-arċipriet ta' din il-parroċċa, Dun Joseph Kurmi, jimxi bl-Evanġelarju fuq l-ambone minn fejn se jixxandar il-Vanġelu tal-lum. Issa bdejna nisimgħu f'din is-sena liturġika ġdida minn San Luqa. Matul din is-sena l-Knisja jxxandar siltiet minn dan l-Evanġelista li kopja tal-Vanġelu tiegħu tqasmet lill-familji kollha ta' Għawdex bħala inizjattiva matul din is-sena pastorali. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art b'qalbhom it-taqtaq ma jafux jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruħhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smewwiet jitqalbu. Imbagħad jaraw lil bin il-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jisseħħ dan kollu qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom għall-arrieda. Għax hu jum li għad jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull m'għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Inrodħi lilek Kristu nibqgħu bil-wieqfa biex nirċievu l-barka bl-Evanġelu mqaddes. Qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-kelma ta' kuraġġ li Ġesu jagħmlilna fil-Vanġelu propju meta qed nibdew dan iż-żmien tal-Avvent, żmien ta' stennija u ta' tama fil-miġja żgura tal-mulej. Issa wara li smajna x-xandir tal-Vanġelu, liturġija tal-kelma, sejrin nassistu għall-ewwel parti tar-rit tal-għoti tal-Ministeru tal-Akkwalitat li jikkonsisti fis-sejħa lil dawn iż-żewġ kandidati Samuel u Marlon. Sejħa li ssir bisimhom. Żiena tagħhom il-Ministeru tal-Akkwalitat. Noqogħdu bil-qiegħda. Jersqu dawk li se jkunu istitwiti fil-Ministeru tal-Akkwalitat.
Samuel Aquilina mill-parroċċa ta' San George Martri fil-Belt Victoria. Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa tal-Madonna tas-Sokkors u San Gergori l-Kbir f'Takerċe. Għas-sejħa tar-rettur Dun Joseph Bajjada bisimhom iż-żewġ akkoliti li se jirċievu dan il-Ministeru se wieġbu hawn jien. U issa nisimgħu l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Illum il-Knisja tibda iż-żmien tal-Avvent. Il-kelma Avvent hija kelma Latina li tfisser miċja. Għandha l-oriġni tagħha fl-istorja ta' Ruma. Meta l-Imperatur Ruman kien ikun rebaħ xi belt jew xi art, xi biċċa art oħra ma' dak li diġà kellu l-Imperu Ruman, imperu kbir, fi żmien Ġesu, kien jibgħat il-messaġġiera tiegħu, kien jibgħat għaddejja l-Imperatur qablu fil-belt fejn ikun dieħel u jgħidu Adventus, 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 ġej. U allura kienu joħorġu n-nies ferħanin għaliex? Għax l-Imperatur warajh normalment kien ikollu l-priża, kien ikollu l-affarijiet, il-persuni, oġġetti li kien ikun sera uħa mill-belt li jkun rebaħ. U dik il-belt fejn ikun dieħel kienet gawdi propju minn dak il-frott kollu li jkun ġabar, minn dak il-ġejt kollu li jkun akkwista l-Imperatur u s-soldati tiegħu fil-gwerra li tkun għaddiet. U allura Adventus għan-nies kienet tfisser festa. Ġej l-Imperatur jagħmlilna festa. Ġej l-Imperatur u jagħtina ħafna ġejt. Ġej l-Imperatur u aħna se nkunu kuntenti. U l-Knisja llum tajat l-istess kelma Adventus. Għaliex? Għax ġej Ġesu. U ġej Ġesu biex lilna jimlina bil-ġejt. Lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Personalment biex jimlina bil-ġejt. Kif ġej Ġesu? Tgħidu li ġej il-miliet. Però noqgħdu ħafna attenti għax jista' jkun l-ġrajja tal-miliet. Flok li tgħinna nkunu attenti, flok li tgħinna nistennew lil Ġesu li ġej tistordina iżjed, li nfixlu iżjed palli kieku. Dawk in-nies illi l-Imperatur Ruman għalilhom, ħabrilhom li kien ġej permezz tal-messaġġiera tiegħu, flok li ħarġu barra jistennew, flok li ħarġu barra attenti biex meta jkun qed iqassam il-ġejtu ma jieħdu xi ħaġa, daw qagħdu d-dar min qatt jirranġa ħaġa, min qatt jirranġa oħra, min telaq lejn x'imkien ieħor u tilef l-okkażjoni li jieħu l-ġejt li jġib miegħu l-Imperatur. U aħna sfortunatament jista' jiġrilna hekk, aħna u nħejju ruħna l-miliet, flok li nħejju ruħna l-miġja tal-persuna ta' Ġesu, nistordu fl-affarijiet ta' barra li huma importanti, però mhumiex kollox, huma neċessarji, imma mhuwiex l-iktar essenzjali. Kieku jkollna nieqfu nirriflettu ftit nindunaw li kollha kemm aħna għandna żewġ tipi ta' ħajja. Għandna waħda li tidher minn barra. Hekk jew le, dak li nagħmlu, illum qegħdin hawn. Tajjeb. U hemm oħra ta' ġewwa, forsi nqiegħed hawn u moħħi qiegħed fil-kuker li ħallejt ixel. Nittama li ma fakkarx xi ħadd li ħallejt il-kuker li ħalla l-kuker jixel. Jista' jkun li qiegħed hawn u forsi moħħi qiegħed x'imkien ieħor. Jista' jkun li nkun fuq ix-xogħol, tajjeb, imma minn barra li der kuntent ferħan bħal imċarrat minn widna sa widna imma mbagħad għandi dwejja akbar ġewwa fija. Jista' jkun li qiegħed nixrob f'bar x'imkien jew niekol jew niddeverti imma mbagħad il-ħajja tiegħi interjuri, il-ħsibijiet tiegħi u s-sentimenti tiegħi ma jaqblux ma' dak il-mument. U qiegħed nipprova nagħmel kull ma nista' biex permezz tad-divertiment nistordi u dak li qed inħoss ma nħossux, dak li qed naħseb ma naħsbux. Hekk jew le għandna żewġ ħajjiet aħna. Għandna żewġ ħajjiet. Ħafna drabi tidher biss il-ħajja li jkollna minn barra. Ġesu fl-avvent tiegħu fil-miġja tiegħu irid jgħinna nfejqu il-ħajja ta' ġewwa, il-ħajja l-iktar importanti. Dik hija l-iktar ħajja importanti. Dak li nħossu, dak li naħsbu, Ġesu irid jidħol hemmhekk. Ġesu irid ikellimna hemmhekk permezz tal-miġja tiegħu.
Il-ħajja tagħna tkun ibbilanċjata jekk aħna ma ngħixux biss fuq in-naħa ta' barra, ma ngħixux biss storduti. U ħafna drabi jiġrilna li ngħixu storduti apposta biex ma nħossux u ma naħsbux. Gwaj, inkunu naħlu żmien, inkunu qegħdin nagħmlu kif qal San Pawl fit-tieni jittra fil-qari li smajna u kif qal Ġesu fil-Vanġelu. Tiġi fuqna għall-arrieda. X'jiġi fuqna għall-arrieda? Dak li aħna ma nistennewx. Aħna nistgħu nkunu storduti b'elf mod. Ħanġibilkom eżempji sempliċi. Jien nista' nkun stordut biex nakkwista biċ-ċart ħalli nibni l-flettijiet. Stordut. U tant nistordi li ninsa l-mara u ninsa l-itfal. Tant nistordi li naħdem minn bil-lejl sa bil-lejl. L-importanti li nakkwista dak li jien għandi f'moħħi. Imbagħad tiġri xi ħaġa. Imbagħad tiġi fuq il-mara u tgħidli isma' ħej, jien se nħallejk, nibqgħu sejrin hekk, din mhix ħajja. U inti tiġi ftijak u tgħid x'inhu jiġri hawn. U tipprova tiġbor f'minuta jew f'ġimgħa dak li inti bil-mod xerriet f'għaxar snin, 12 sena, 13 sena relazzjoni. Kif se tiġborhom f'ġimgħa? Kif se tiġborhom f'ġimgħa? Sturdament. Ngħixu storduti. U nistgħu nsemmu elf eżempju ieħor. Moħħi u ħajti biex inkun popolari. Moħħi u ħajti biex nidersew minn barra. Moħħi u ħajti biex inkun f'saħħti. Imbagħad inħoss xi ħaġa u jaqa' kollox. Jaqa' kollox. Però dak il-mument fejn ikun waqa' kollox, dak il-mument fejn il-mara tiegħek qaltlek isma' daqshekk, inti tista' tieħdi jew mument ta' disgrazzja jew mument ta' grazzja. Inti tista' tiġi ftijek. Inti tista' tinduna Adventus li ġej. Inti tista' taraf li l-mulej irid jibda jfejqek, irid jibda jgħinek, irid jibda iqabbel jaqgħad flimkien dak li hu importanti u li tgħix ġewwa fik, li tħossu li taħseb ma' dak li tgħix minn barra. Ħafna drabi dawn iż-żewġ realtajiet, dawn iż-żewġ ħajjiet li aħna ngħixu ikunu mbedin minn xulxejn. U biktar ma jkunu mbedin minn xulxejn, aktar aħna nkunu mċartejn ġo fina, aktar aħna nkunu mdejqejn, aktar ikun hemm tensjoni, aktar ikun hemm konflitti. Meta dak li ngħixu minn barra u l-bogħod minn dak li nħossu u li naħsbu f'moħħna u f'qalbna. Il-mulej irid jagħtina l-bilanċ permezz tal-avvent. Il-bilanċ. Il-bilanċ ifisser illi dak li ngħix ġewwa nipprova ngħixu wkoll barra. Dak li ngħix barra nipprova naħsbu nħossu minn ġewwa. Ikun hemm integrità, ikun hemm maqda fil-persuna, ikun hemm sħuħija f'kull wieħed u f'kull waħda minna. U dan hu wieħed mill-irwoli prinċipali, mix-xogħol prinċipali tal-Ministru ta' Kristu. L-ewwel qabel kollox, il-Ministru ta' Ġesu, is-saċerdot, irid ikun l-ewwel qabel kollox, irid jaħdem fuq innifsu. L-ewwel qabel kollox irid iħalli lill-Alla jidħol f'ħajtu Adventus biex jaqgħad flimkien dawk il-partijiet li ħafna drabi jkunu sparpaljati, biċċalaw u biċċalem, min iġebbet minn hawn u min iġebbet minn hemm, b'tali mod li ma nkunux persuna sħiħa. Meta il-bniedem jiltaqa' ma' Ġesu permezz tal-Ministru tiegħu, permezz tal-kelma, permezz tal-Ewkaristija, allura l-bniedem jista' verament jiċċelebra ġewwa fih, ġewwa qalbu fil-persuna tiegħu l-għaqda. Jiċċelebra l-paċi, minn hemm tiġi l-paċi. Il-paċi fina tiġi minn kemm aħna wieħed, minn kemm maħniex biċċiet, minn kemm mhux biċċa ġebbet law biċċa ġebbet lem ġewwa fina. Ser nagħmlu loti il-konsenja tal-Ministeru tal-Akkulitat, l-istituzzjoni ta' dawn iż-żewġ żgħażagħ Marlon u Samuel bħala akkoliti. Il-kelma akkolitu tfisser sempliċement għajnuna lis-saċerdot, għajnuna fil-liturġija, imma fil-profond tagħha tfisser li dawn iż-żewġ żgħażagħ diġà qed jieħdu bħala impenn, Alla qiegħed jagħtihom bħala ministeru, qiegħed jitlobhom biex jgħinu lill-poplu tiegħu fil-laqa ta' dan il-poplu ma' Alla tiegħu, fil-laqa mal-persuna ta' Ġesu, permezz tal-kelma, imma fuq kollox permezz tal-Ewkaristija, permezz tal-liturġija. Aħna niltaqgħu ma' Ġesu, Ġesu li jiġi l-lum. Veru, aħna niċċelebraw il-Milid tal-Waqt. Veru, fl-aħħar tad-dinja jiġi Ġesu bil-qawwa kollha tiegħu, kif smajna fil-qari tal-lum.
Pero veru wkoll li Ġesu jiġi issa. Niċċelebraw tassew il-miliet, inkunu preparati tassew għall-aħħar tad-dinja, għat-tieni miġja ta' Ġesu, daqskemm aħna kapaċi llum ngħixu il-miġja ta' issa. Ġesu jiġi issa. Kif jiġi issa? Ġesu jiġi permezz tal-kelma li għadna kif smajna. Ġesu jiġi bl-Ewkaristija, dan hu ġismi, dan hu demmi. Ġesu jiġi fħija, foħti fil-bżonn, li jiena rrid nisma', li jiena rrid ngħin, li jiena rrid nissapportja, li jiena rrid insostni, li jiena rrid infejjaq. Ġesu jiġi f'dawn it-tliet miġijiet issa. U aktar ma ngħixu l-avvent tal-mulej illum permezz tal-kelma, l-Ewkaristija u l-karità, aktar niċċelebraw bil-kbir il-miliet. Aktar niċċelebraw bil-kbir u nistennew bit-tama lill-mulej Ġesu illi jiġi biex jieħodna miegħu fil-glorja fl-aħħar tad-dinja. Alla ħares qatt, dan iż-żmien tal-avvent iservi biex nistordu. It-tisjien sabiħ, tagħmlu sew iż-żejnu. Nagħmlu sew inżejnu, però noqogħdu attenti. Ħafna drabi nżejnu mingħajr Ġesu. Mingħajr Ġesu mhux biss fil-ħsieb u fil-moħħ issa u fil-qalb. Mhux biss fil-ħsieb u fil-qalb, imma mingħajr Ġesu anki mingħajr l-istatwa ta' Ġesu. Mingħajr l-istatwa ta' Ġesu. Araw fil-ħwienet, f'ħafna ħwienet. Tiżjien magħmul ħafna drabi anki minna stess. Ġesu le. Jekk diġà minn barra Ġesu tbiet. Aħseb wara mill-qalb u mill-moħħ Ġesu kemm se jitbiet iktar. Ġesu kemm se jkun il-bogħod minna fil-miliet. X'jiswa li tiċċelebra tieġ mingħajr l-arajjes, x'jiswa? Kieku jkollok tmur f'tieġ int u l-arajjes jisparixxu. X'tgħid kieku? Kieku x'tgħid? X'taħseb? Imma hekk qed jiġri fil-miliet. Hekk qed jiġri fil-miliet. U maħniex nindunaw. Alla jbierek bl-aċċettazzjoni forsi muta tagħna. Isu ma jiġri xejn. Ġesu telaq bil-mod il-mod, jew batnieh keċċejnieh bil-mod il-mod, mill-avvent u mill-miliet, u aħna hawnhekk ngħidu Adventus, ejja mulej Ġesu. Ejjew nqumu ftit fuq tagħna u nkunu verament attenti kif jitlobna l-Vanġelu tal-lum. Ejjew naħsbu u nirriflettu. Aħna li aħna nies maturi u intelligenti. Ejjew narfu x'aħna nagħmlu. U l-abjad ngħidulu abjad u nibqgħu ngħidulu abjad u l-iswed ngħidulu iswed u nibqgħu ngħidulu iswed. Aħna li aħna Kristjani, aħna li aħna ta' Ġesu. Smajna hemmhekk l-omelija ta' l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fl-okkażjoni ta' din iċ-ċelebrazzjoni tal-loti tal-Ministeru tal-Akkoljetat il-żewġ seminaristi mid-Djoċesi ta' Għawdex. Ministeru sejjer jingħata propju issa wara l-omelija permezz ta' eżortazzjoni sabiħa nisimgħu b'attenzjoni li se jagħmlilhom l-Isqof u eventwalment imbagħad jagħtihom il-patena bl-ostja u l-kalċi li huma s-sinjali, anzi huma propju l-oġġetti illi se jinbidlu fil-ġisem u d-dem tal-mulej. Is-seminaristi il ħajrċievu l-akkoljetat jersqu quddiem l-Isqof. Eżis Marlon Samuel. Intom ġejtu magħżula għall-Ministeru tal-Akkoljeti biex ikolkom sem partikulari fil-Ministeru tal-Knisja. Il-quċċata u lajn tal-ħajja tal-Knisja hi l-Ewkaristija li biha l-poplu Alla jinbena u jikber. Lilkom ser jingħata uffiċċju li tkunu ta' għajnuna għas-saċerdoti u d-djakni kif ukoll bħala ministri straordinarji ta' tqarbin tqarbnu lill-fidili meta jkunu morda. La darba ġejtu maħtura b'mod speċjali għal dan il-Ministeru. Intom għandkom tfittxu bħeġġa kbira li s-sagrifiċċju ta' Kristu, l-imħabba ta' Kristu tkun il-ħajja tagħkom. U tgħixu dejjem iżjed kif titlob minnkom din l-imħabba. Qisu li titlu aktar il-ġewwa fl-ispirtu ta' dmirijiet qaddisa tagħkom. U kuljum toffru lilkom infuskom lill-Alla bħal offerta spiritwali li toġob lilu permezz ta' Ġesu Kristu. Intom u tagħmlu dan ikun jiswilkom ta' ġid kbir jekk tiftakru li flimkien maħudkom intom ġisem wieħed bħalma waħda il-ħobsa li taqsmu magħhom.
Ħobbu minn qalbkom lil dan il-ġisem mistiku ta' Kristu li huwa l-poplu ta' Alla. Għatu xhieda ta' mħabba l-aktar lil dawk li huma dgħajfa u morda. Ħarsu sewwa l-kmandament li l-mulej tal id-dixxipli tiegħu fl-aħħar ikla meta qalilhom ħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Inqumu bil-wieqfa għal rid tal-istituzzjoni. Qomna bil-wieqfa biex nagħmlu talba fi skiet għal Marlon u għal Samuel. Imma mhux biss għal-jom ejjew ma ninsewx nitolbu għal xulxejn. It-talb huwa wieħed mill-opri importanti ħafna matul l-Avvent. Ejjew ma ninsewx nitolbu għal xulxejn, meta naħsbu f'xulxejn, meta ninkwetaw għal xulxejn, u forsi anke meta nirrabjaw għal xulxejn f'moħħna u f'qalbna. Ejjew ma ninsewx nitolbu għal xulxejn. Nagħmlu talba fi skiet għal Marlon u għal Samuel fi skiet. U Alla taħnina bla qies, int bibnek il-waħdini Ġesu Kristu, tajt il-ħobs tal-ħajja lill-Knisja tiegħek, birek lil dawn l-aħwa tagħna magħżula l-Ministeru ta' Akkoliti. U għatihom il-grazzja li jaqduk bla għeda madwar l-artali mqazza tiegħek, iqasmu bil-fedeltà l-ħobs tal-ħajja lil ħuthom u jikbru dejjem fil-fidi u fl-imħabba għall-bini tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Issa iż-żewġ seminaristi se jersqu wieħed quddiem l-isqof arkub tejhom u jagħtihom f'idejhom il-kalċi u l-patena li fuqha hemm l-ostja, il-ħobs Ewkaristiku, il-kalċi illi mimli bl-imbejt li dawn jinbidlu ftit tal-momenti oħra fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Samuel, hu l-ħobb l-imbejt għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza. U għejx b'mod li jkun jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u lill-Knisja tiegħu. Amen. Bħala akkoliti dawn iż-żewġ seminaristi ħajkollhom dan il-ministeru li jwasslu l-Ewkaristija fejn meħtieġ. Marlon, hu l-ħobs u l-imbejt għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza u għejx b'mod li jkun jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u lill-Knisja tiegħu. U hekk dan kien ir-rid tal-istituzzjoni tal-Ministeru tal-Akolitat li żewġ seminaristi Samuel u Marlon Victor. Issa ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa tkompli bl-istqarrija tal-fidi illum il-jum tal-ħadd jum il-mulej u mbagħad il-liturġija tal-Ewkaristija. Nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U fulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nissel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġ u sar bniedem. Salbuha lina u bata Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għamil li mwiet skont il-kodba maqsa u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-nubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien ġej. Amen. Ejjew induru lejn Alla li jista' kollox, Alla l-ħaj, aħna li aħna l-poplu tiegħu u nresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Iqaf ma' Knisja tiegħek mulej jew tistedinna llum ħanħejju ruħna kif jixraq għal-miġġa ta' Ġesu fostna fil-ġranet tal-miliet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wettaq fl-imħabba l-poplu tiegħek biex kull wieħed minna jilqa' bil-qalb iċ-ċaħdiet kollha li jkollu jagħmel biex tinżamm fi spiritu wieħed ir-rabta taslim nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
saħħaħ fina l-imħabba għal-verità u l-ġustizzja biex kull ma nagħmlu ngħidu u naħsbu ikun dejjem skont is-sewwa u jġib dak is-slim li hu l-frott tal-ġustizzja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wassal għas-slim ta' dejjem lil qaddejja tiegħek u l-dawk kollha li fid-dinja jgħixu bit-tama tad-dehra tiegħek fil-glorja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li dan iż-żmien ikun għalina żmien tajjeb ta' salvazzjoni li fih niġġieldu fl-imġiba kollha tagħna ħanħejju ruħna kif jixraq għall-festi li ġejjin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew flimkien nitolbu lil mulej fil-bidu ta' dan l-avvent biex ngħixu mhux bħala storduti imma attenti, nisru kif talabnaw. Jew nitolbuh biex iktar żgħażagħ jilqgħu s-sejħa tal-mulej jgħidu l-wiva fil-vokazzjoni saċerdotali u reliġjuża. Inkomplu nitolbu għal paċi, paċi fid-dinja. Donnu anki l-gwerer, anki dawk qed nidrawhom, jisumu jiġri xejn madwarna. Jew nitolbu lil mulej jagħtina d-don tal-paċi. U nitolbuh ukoll ikompli jagħtina xita f'waqta biex artna ma tċaħadniex bil-frott tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dan it-talb li qed nagħmlulek u kattar fina l-ferħ tat-tama tagħna fik, sa ma naraw wiċċ imwiċċ, int li tisboq kull ġmiel u tixxotta kull dema bi Kristu Sidna. Amen. F'dan il-mument tal-qudiesa normalment issir il-proċessjoni bl-offerti tal-ħobs u l-inbit lejn l-altar. Ġest li llum jinqabes għal raġuni sempliċi li diġà sar bħala parti mill-loti tal-Ministeru tal-Akkwalitat l-isqof ftit tal-ħin ilu għadu kemm ta' fidejn dawn iż-żewġ akkoliti ġodda il-ħobs u l-inbit biex ikunu tassew għaddejja tal-mejda Ewkaristika fit-tqassim tal-Ewkaristija imqazza lil morda fid-djarhom imma wkoll fl-għajnuna li huma jagħtu waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa infisha. Waqt il-mument tal-offertorju, il-kor ikanta l-innu sabiħ tal-Avvent kun int id-dawl. Illum fil-bidu ta' din il-quddiesa ta' l-ewwel ħadd tal-Avvent xelna simbolikament l-ewwel minn 4 xemat illi jagħmlu parti mill-girlanda tradizzjonali tal-Avvent u sibhom fil-knejjes kollha tagħna, sinjal li jfakkarna fil-mixja ta' dan iż-żmien qaddis illi trid tqarribna aktar lejn Kristu id-dawl tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għad tifhiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qed nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tejjina l-frott tal-fidwa li intatina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li intħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dier il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bl-għajda.
Waqt din il-quddiesa qiegħda titkanta il-kompożizzjoni tal-istess arċiprit ta' din il-parroċċa Dun Joseph Kurmi Misericordja, propju quddiesa li kienet inkitbet fil-ġublew tal-ħniena tal-2016. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddess għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddis ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddis ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-kol nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija ma' żewġha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nofru lil mulej l-aljenazzjonijiet tagħna. Li ħafna drabi jistgħu jkunu anki diffikultajiet u problemi li qed ngħixu, jew inkella problemi li minn għalina huma l-iktar ħaġa importanti bħalissa u li forsi fil-fatt ma jkunux. Nofru dan kollu lil mulej li huwa l-missier tagħna li jridilna ħafna ġejt u nitolbuh bit-talba li għallimna ħuna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu Ġesu li ġej għanna, danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Bħala parti mir-rit tal-istituzzjoni ta' dawn l-akkoliti ġodda, l-isqof fakkarhom li l-Ewkaristija hija l-għajn u l-quċċata tal-ħajja tal-Knisja. Fakkarhom ukoll li b'dan il-Ministeru huma qed jingħataw l-uffiċċju li jkunu ta' għajnuna għas-saċerdoti u għadjakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom, kif ukoll bħala Ministri straordinarji ta' tqarbin iqarbnu lill-fidili kemm waqt il-liturġija u anki lil hemminna, speċjalment fid-djar tal-morda. Dan huwa l-Ministeru partikolari tal-akkolitu fil-Knisja u l-seminaristi jingħatalhom bitħejja wkoll l-aħħar pass tista' tgħid qabel l-ordni sagri, qabel id-djakonat. U fil-fatt se naraw lil Samuel u lil Marlon dawn iż-żewġ akkoliti ġodda propju bħalissa għall-ewwel darba iqassmu l-Ewkaristija wara li tqarbnu huma minn idejn Monsignor Isqof, issa qegħdin iqarbnu lil-ġemgħa għall-ewwel darba. Ibda mill-ġenituri u l-familjari tagħhom u l-bqija tal-ġemgħa hawnhekk preżenti. Ekku, it-tqassim tal-Ewkaristija li huwa prattika antika daqs il-Knisja nfisha huwa wkoll il-qalba tal-ħajja tagħha. Ġesu li fuq l-altar jerġa' jsir għalina offerta safja lill-Missier għas-salvazzjoni tagħna, isir ukoll l-ikel tal-pellegrinaġġ tagħna fuq din l-art. Ekku aħna issa pellegrini u l-Papa Franġisku żied jgħidilna bitħejja l-ġublew pellegrini tat-tama. Ejjew nkunu bl-Ewkaristija ġewwa fina, aħna wkoll messaġġiera ta' din l-aħbar tajba li Ġesu huwa tassew il-feddej tal-bnedmin, huwa l-Immanuel kif qed nisimgħu jitkanta bħalissa f'dan l-innu tant sabiħu propju għal dan iż-żmien tal-Avvent. O ejja Immanuel. Għalikom it-telespettaturi u semmija li ma tistgħux titqarbnu nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti nsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. O ejja Immanuel.
U ifraħ Izrael dar l-waqt taraħ l-Emanuel. Il-liturġija kollha tal-Avvent iddur madwar din ix-xewqa u eżortazzjoni tal-Knisja lil mulej Ġesu sabiex ma jdumx, ma jiddawwarx, ma jiġi tkanta fl-antifona sabiħa ta' dan iż-żmien tal-Avvent meħuda mill-profeta ħajinfetħu smewiet, ħajjiċċartu sabiex minnhom jinżel il-feddej tagħna. Ejjew tassew nixxenqu f'dan iż-żmien tal-Avvent li mill-ġdid il-laqgħa tagħna mal-mulej tkun waħda sħiħa u imġedda, mod partikolari fl-Ewkaristija u fil-kelma tiegħu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu taġit għalina. Għallimna bjom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Eżiz, nixtieq nirringrazzja lill komunità tas-seminarju flimkien anke mal-isqof li ddeċidew li jażlu dan il-post illum biex niċċelebraw din il-ċelebrazzjoni tant sabiħa, dal-mument sabiħ fil-ħajja ta' Samuel u ta' Marlon. Il-Marlon nafu ftit inqas għalkemm missieru jkun preżenti hawn minn kmieni filgħodu. Però Samuel fis-snin illi kien seminarist u abbati enna ħafna fil-grupp tal-abbatini u anki għadu jenna sal-lum, sew fl-abbatini u anki fil-knisja. Ejjew nitolbu għalihom. Kull persuna u kull vokazzjoni għandha challenges tagħha li ħafna drabi ma nifhmuhomx ta' xulxejn, u allura sabiħ nitolbu għal vokazzjonijiet u nitolbu għal Samuel u għal Marlon u għas-seminaristi l-oħra u daw kollha li jmexxuhom. Natuhom ċabċipa kbira ta' ringrazzjament. L-Arċipriet Joseph Korni hemmhekk messaġġ ta' ringrazzjament u konklużiv. Dan il-lejl kellna l-quddisa tal-ftuħ tal-Avvent tad-dewl tax-xema li fija nagħmlu r-rid tal-mixela tal-siġra tal-karità għaliex Kristu jitwielet meta narawh fl-oħrajn, meta narawh f'ħuna l-aktar batut. U allura matul l-Avvent tistgħu tieħdu issa drajtuha tajjeb it-tags u taraw x'hemm miktub u ġibuhom bil-mod ħalli wara l-miliet il-gruppi tal-adolescenti tagħna jgħadduhom lid-djar tal-karità 3 f'Malta u 3 f'Għawdex. Nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja ħafna lill-leaders tal-grupp 234 illi ilhom minn barra l-laqgħat ta' kull ġimgħa 5 gruppi laqgħat ta' kull ġimgħa qed jorganizzaw il-Christmas Market bl-attivitajiet anke spiritwali tal-Christmas Loading matul dan il-weekend. Nirringrazzjakom li tgħinuhom u tagħmluhom il-qalb. Lejm ta' dan u li l-itfal tagħna nagħlmuhom li mhux kollox jiġi mis-sema, mhux kollox jaqa' mis-sema, imma trid taħdem għalih u anke ġieli mhux dejjem jiġik kif tkun ippjanajt. U allura nieħdu pjaċir narawhom jaħdmu u jagħmlu l-almu tagħhom biex jistinkaw għal dan l-iskop. Grazzi u nawguralkom l-Avvent qaddejs nibqgħu niltaqgħu għal diversi appuntamenti f'dan iż-żmien. Ngħid kelma ta' ringrazzjament lill-familji ta' Samuel u ta' Marlon. Grazzi lill-kappillani, lill-komunitajiet parrokjali, allura anki lilkom, waħda minnhom, komunità parrokjali ta' Samuel. Permettu li nirringrazzja wkoll lis-superjuri u l-formaturi tas-seminarju, rettur, viċi rettur, direttur spiritwali u direttur tal-istudji. Grazzi tal-ħidma tagħkom. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Ftit jinbot mill-festa tal-Immakulata Konċizzjoni nsellmu lil Marija b'dan l-aħħar innu sabiħ. Sessiro
Ave Maria, it-tislima sabiħa tal-Anġlu Gabriel lill-Verġni Mbirka li ser nisimgħuha tixxandar ftit titħabbar u tixxandar ftit tal-jiem oħra fis-solennità ta' 8 ta' Diċembru l-Immakulata Kunċizzjoni, iż-żmien tal-Avvent huwa żmien Marjan per eċċellenza, għalhekk ejjew ma' Marija, l-Om tat-tama tagħna, nistennew li l-bina Ġesu jiġi u jerġa' jimla l-qlub tagħna bil-ferħ. Wassalnikom iċ-ċelebrazzjoni tal-loti tal-Ministeru tal-Akkwalitat lil żewġ seminaristi, Samuel Aquilina minn din il-parroċċa ta' San George u Marlon Victor Bajjada mill-parroċċa ta' San Grigorju l-Kbir u l-Madonna tas-Sokkors f'ta' Kerċem. Iż-żewġ komunitajiet ingħaqdu flimkien hawnhekk anke fil-preżenza tar-rajja spiritwali tagħhom, kien hawn preżenti wkoll il-kappillan tal-parroċċa ta' Kerċem Dun Brian Mejlak u flimkien għamilna din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa illi fija dawn iż-żewġ seminaristi ingħataw il-Ministeru ta' l-Akkwalitat. Aħna naslu fit-tmiem din ix-xandira ta' dalgħodu mill-Bażilika ta' San George fil-Belt Victoria Għawdex fejn flimkien ukoll iċċelebrajna l-liturġija tal-ewwel ħadd tal-Avvent. Minn qalbna nixtiequlkom mixja qaddisa u sabiħa tal-Avvent. Mhuwiex żmien twil ħafna, huwa żmien intens anke bil-liturġija tal-kelma illi toffrilna tant testi sbieħ mill-profeti sabiex tassew inħejju l-qalb tagħna għall-miġġa tal-Messija. Infakrukom fl-appuntamenti li jista' jibda jkollna kull nhar ta' ħadd fil-għaxija u li tistgħu wkoll issegwuh fuq il-mezzi soċjali ta' Djoċesi tagħna Facebook u YouTube. Din hija l-Lezzjo Divina, mhux biss dan iż-żmien tal-Avvent imma kull nhar ta' ħadd sa Pentekoste illi ġej illi titwassal lilkom minn biblisti u saċerdoti differenti mis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu fis-6:30 ta' filgħaxija. Għalhekk l-ewwel appuntament huwa l-lejla fis-6:30 ta' filgħaxija kif qed ngħid mis-santwarju ta' Pinu il-Lezzjo Divina fuq il-Vanġelu ta' dan il-ħadd. Sakemm niltaqgħu magħkom għal dawk il-momenti ta' talb u riflessjoni mill-Bażilika ta' San George minn qalbna l-għodwa tajba insemmulkom.